L-eks direttur ġenerali tal-Lens Iman Xkembri ikkonferma bil-ġurament li l-eks Ministru Jason Azzopardi kien involut sew fil-każ u kull deċiżjoni li kienet ittieħdet fid-deal skandaluż ta' proprjetà li ġiet stmata li tiswa aktar minn 2 miljun euro u li l-Gvern spiċċa daħħal biss 35 euro. Min kien jiddeċiedi? U int waħdek? Le. Kull deċiżjoni li hemm hija minuted. U approvata mill-Ministru. Qabel is-sistema kienet. Il-Ministru kien konxu li hemm dan il-każ? Il-Ministru kien konxu li hemm dak il-każ. Kien konxu għal kull pass ulterjuri li kien se jittieħed? Is-sistema kienet illi qabel ma kienx hemm board, Director General kien jirreferi l-Ministru iva kull pass li sar kien referu til-Ministru konċernat. Minkejja s-sensittività tal-każ, Azzopardi baqa' jinsisti li tinstab soluzzjoni malajr. Dan saħħu Xkembri minkejja li kien jidher viżibilment taħt pressjoni. X'kienet il-klima f'dik il-laqa? Naslu għal soluzzjoni. Min qalek? Mill-Ministru. Xkembri baqa' jirrimarka wkoll li dan ma kienx każ normali. Ma kienx każ normali. Ma kienx każ normali, ma kienx każ Alla ħares kien hemm ħafna każijiet. Le, ma kienx każ normali, żgur li ma kienx każ normali. Xkembri qal ukoll li minkejja li huwa kellu l-opinjoni professjonali tiegħu u kien sar qbil dwar il-komputazzjoni tiegħu, il-Gvern kien idaħħal aktar minn 600,000 euro. Madankollu, il-Gvern ta' dak iż-żmien kien aċċetta li jdaħħal is-somma miżera ta' 35 euro minn art li issa ġi stmata li tiswa aktar minn 2 miljun euro. Tħaddim ta' dil-formula li kont issuġġerejt inti l-Gvern kien ħajrċievi mijiet ta' eluf u xek, eventwalment. Mhux ħafna iktar minn 5, xi 600 u xi ħaġa. Fuq 600,000 euro kien ħajrċievi l-Gvern. Dan skont kieku il-Gvern mexa skont il-parir tiegħek. Bil-tieni opzjoni li għalaqtu dwarha jew li għalaq il-Gvern dwarha, spiċċaħa 35 euro l-Gvern. Naqblu? Naqblu. U remarka li taħt it-tmexxija ta' Jason Azzopardi, id-Dipartiment tal-Artijiet kien għaddej minn sitwazzjoni xejn serena. Wara l-fatt li żewġ DJs qabli rreżenjaw wara inqas minn sena, diġà kien qed juri li kien hemm xi ħaġa mhix 100% mis-serena. Xkembri spjega l-attitudni tal-partijiet konċernati bħala viltà meta kien sar qbil li minflok isir cash price rridu li jinbidel fuq ħlas fuq 10 snin. Il-prezz ma tħallas dakinhar tal-kuntratt. Dr. Abele, dik irritatni ħafna jien, għaliex fil-meeting kellimna dwar cash price. Mbagħad talbuna 10 snin. U that was, I think, the final straw. That broke the camel's back. U ktibt minuta fejn soltu tkun ikkontrollata ġvilta xi ħaġa.